Għal sena oħra qed tittella l-fiera tal-impjiegi u t-taħriġ. Din il-fiera hija opportunità tajba għal persuni u studenti li qed ifittxu xogħol biex jiksbu aktar tarif dwar l-opportunitajiet li jeżistu f'Malta u fl-Ewropa. Din is-sena hemm 70 kumpanija jieħdu sem. Clyde Caruana, chairman tal-ITC, stqar li jinsab pożittiv ħafna bir-rispons mill-ħaddiema u minn min ħaddem dwar il-garanzija għaż-żgħażagħ. Ħafna minnhom minn nies li għandna hawnhekk għandhom żgħażagħ li ġejjin mill-garanzija taż-żgħażagħ u qed jgħidulna li qed isibuhom tajbin bħala ħaddiema u li qed iħarsu l qudiem biex inkunu nistgħu naddulhom aktar żgħażagħ. Dan ovvjament lilna jimlina b'kuraġġ għaliex bekk inkunu nistgħu naċċertaw li l-garanzija għaż-żgħażagħ tkun suċċess, illi aktar żgħażagħ isibu x-xogħol u li l-qatt f'pajjiżna jkompli jonqos. Qed ikunu reklamati wkoll diversi programmi ta' taħriġ kemm fuq livell akademiku kif ukoll fuq livell manwali u tekniku. One News tkellem ma' Marvin Mizzi, wieħed mill-konsulenti ta' Jures li fissrilna aspett ieħor ta' din il-fiera. Biex jiffaċilitaw il-mobilità tal-ħaddiema minn pajjiż għal ieħor. Allora flimkien ovvjament jippromuovu anke opportunitajiet ta' xogħol f'daw il-pajjiżi differenti u jgħinu dawk il-persuni li jixtiequ jimmuvjaw jimxu minn pajjiż għal ieħor billi jgħidulhom fejn jistgħu jfittxu dawn l-opportunitajiet ta' xogħol, anke kif jistgħu x'dokumentazzjoni għandhom bżonn qabel jitilqu. U din is-sena kienet implementata sistema iktar faċli. Għaw is-sistema online fejn inti tista' anke titkellem ma' advisors li mhuwiex qegħdin preżenti hawnhekk u xorta tista' tistaqsihom x'opportunitajiet għandhom fil-pajjiżi tagħhom u informazzjoni fuq il-pajjiżi rispettivi tagħhom. Il-fiera se tibqa' miftuħa għal pubbliku sa nhar is-Sibt li ġej.